Festa annimali, festa l-annimali kif ukoll għan-nies li jħobbu l-annimali. Hekk kif ix-xahar ta' Ottubru huwa sinonimu mal-annimali, il-programm Vuċi għall-annimali se jorganizza festa annimali fil-picnic area f'Taqali nhar il-ħadd li ġej bell-10 ta' filgħodu u s-6 ta' flaxija bil-għan li tingħata l-għajnuna lill-annimali fil-bżonn. F'dan l-avveniment l-organizzaturi qed iħeġġu lil kulħadd biex iġibu diversi affarijiet għall-annimali fosthom ikel, bedding, kif ukoll toys li permezz tagħhom l-annimali li jinsabu fix-shelters ikunu jistgħu igawdu minnhom. Ħajkonna wkoll siġra, għażilna siġra li hija l-Giving Tree li ovvjament qed nħeġġu lin-nies biex iġibu xi ħaġa tal-ikel jew nkella bedding biex nagħtuhom ukoll lis-santwarji l-annimali kollha li għandhom bżonn. U fl-aħħar minnet ukoll nistidnu n-nies li jistgħu jġibu l-fliexken tal-BCRS magħhom ħalli mbagħad inkunu nistgħu nsarfuhom vouchers biex inkunu nistgħu nagħtuhom bħala ikel lill-feeders. Fost id-diversi attivitajiet se jkun hemm ukoll spettaklu bis-sem ta' diversi kantanti fosthom Don Desira, Mirjana Conte, Kurt Anthony, Chanel Zarb, David Junior Mela, kif ukoll il-grupp mużikali Airport Impressions. Apparti minn hekk se jkun hemm ukoll logħob għal kulħadd fosthom at-tfal kif ukoll għall-annimali. Intant għal dawk li jixtiequ jagħmlu donazzjoni jistgħu jagħmlu kuntatt permezz tal-Facebook page Vuċi għall-annimali.